20. Decembru, Beatu Vincenz Romano, sacerdot, eħx bej l-1751 u l-1831. Il-Beatu Vincenz Romano kien ġej minn familja tabdiwa f'Torre del Greco, qrib Napli, u għastudja fis-Seminarju Diċezan ta' Napli u fost dawk li kienu jalmuħ kien hemm ukoll San Alfons Maria delle Cuori. Kien ordnat assis djoċezan fl-10 ta' Ġunju tas-sena 1775 u għadda kważi is-56 sena tiegħu bħala assis fil-Belt fejn kien twieled ta' Torre del Greco. Kien iddedikat mod speċjali għat-tagħlim u għall-predikazzjoni u kien mezz biex ħafna żgħażagħ saru assisin bħalu. Ta' 48 sena ġi innominat kappillan. Imma minkejja li kien ilu ġa 24 sena bħala saċerdot huwa ma ridx jidħol għal din ir-responsabbiltà ta' kappillan u kien biss wara ordni formali mill-isqof tiegħu li aċċetta din il-kariga. B'kollox għamel 33 sena kappillan tal-unika parroċċa f'dik il-belt ta' dak iż-żmien, il-Knisja ta' Santa Croce, illum Basilika Pontificia. Bħala kappillan daħħal il-pratika li qabbad saċerdoti bħala kappillani għas-sajjieda li jaħdmu fuq l-ibħra biex iħabbrek biex il-baħħara ikollhom paga ġusta u anki waqqaf arbitraġġ għall-kwistjonijiet li dawn kien ikollhom ma' dawk li jimpjegawhom. Wara l-eruzzjoni tal-Vesuvju tal-15 ta' Ġunju tas-sena 1794 li qeret il-belt kważi għal kollox u għen biex jerġaw jimbnew id-djar imwaqqajn u kien model ta' raj. Meta l-Beatu Vincenz Romano miet fl-20 ta' Deċembru tas-sena 1831, ta' 80 sena il-belt kollha ħarġet ta' tiqima lill-missier maħbub u ġenerus tagħha. Iddikjaraħ Beatu il-Papa Pawlu VI fi 17 ta' Novembru tas-sena 1963. Għalkemm ħafna drabi kien oppress minn gruppi politiċi u minn dawk ta' madwaru, Romano baqa' reżiljanti matul iż-żmien tiegħu f'Santa Croce u aċċerta ruħu li dejjem jagħti attenzjoni bir-reqqa lill-edukazzjoni tat-tfal u lill-evanġelizzazzjoni tal-poplu. Kien predikatur li ipprokrama l-messaġġ tal-Vanġelu b'tali mod li kien sempliċi u immarat lejn l-edukazzjoni tal-fedili kollha fis-sajjieda. Ura ix-xbija ta' Alla u għalhekk iddefendihom kontra nuqqas ta' paga ġusta u kontra inġustizzji oħra li kienu qed isofru minn dawk li jimpjegawhom. Ġesu ġi biex jenna nidentifikaw ix-xbija ta' Alla f'kull bniedem ukoll f'dawk il-persuni li hu diffiċli għalina naraw din ix-xbija ta' Alla fihom. Fil-Vanġelu huwa jsemmi dawk li huma bil-ġuħ, dawk bil-aġġ, il-barrani, dawk li huma era, dawk li huma morda u dawk li qegħdin fil-ħabs. U jgħid lid-dixxifli tiegħu, tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Ovvjament, illum insibu forom oħra ta' faqar, id-droga, ix-xorb alkoħoliku f'eċċess, it-tfal li jgħixu b'mod jew bieħor bil-problemi jew il-kundizzjonijiet diffiċli tal-ġenituri tagħhom. Ġesu ma setax jagħtina kliem aktar qawwi biex in-nisrani jħobb lil kulħadd aktar minn hekk. Wara dan il-kliem ta' Ġesu, l-ebda nisrani vera ma jista' jsib raġuni biex ma jħobbx lil kulħadd, mhu speċjali lil fuqra u l-batuti. Huwa ġie fid-dinja jfittex b'mod speċjali lil dawk li huma batuti u fqar, għalkemm Alla l-missier bat lil ibnu għall-bnedmin kollha għax il-kol dbiedu minnu, aktar u aktar batu fost il-fqar u l-batuti. Għax Alla iweġġa kull darba li jara bniedem mamul xbija tiegħu hija tibati. Kellu sensittività kbira għad-tbatija tal-bniedem. Dan jixtuh il-ħafna mirakli mod speċjali għal dawk id-dixxipli tiegħu kienu qegħdin jippruvaw ibeduhom minnu. Huwa mhux talli ma tbijax, talli kien ifittex li jiġi f'kuntatt magħhom. Għalhekk narawh mod speċjali jfittex il-fqar, il-morda u t-tfal.
li kien iħallihom jersqu lejh. Sidna Ġesu Kristu tant jagħti valur il din l-imħabba li jaqgħad il-ġudizzju ta' kull bniedem mat-twettieq ta' din l-imħabba. Tassew ngħidilkom jgħid Ġesu, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Dawn huma dawk li joqogħdu fuq il-lemin tiegħu fis-saltna. Għall-Alla li tħobb tfisser ukoll li tgħin lil dawk li qegħdin ibagħtu fil-ktieb tad-Dewteronomju nsibu. La twebbis qalbek u la talaqx idek għal-ħuk fil-bżon, imma iftaħ idek miegħu. Iftaħ idek sewwa lil-ħuk, lil-fqar u lil-miskin fartek. Il-faqar tal-oħrajn għan-nisrani huwa okkażjoni lil-mulej jagħtik biex qalbu tinfetaħ għall-batut. U jgħid Dewteronomju la sewwiċ qalbek biex tagħtih għax minħabba f'dan ibirkek il-mulej Alla tiegħek. Din hija sejħa li San Pawl jagħmel lill-Kolissin u jagħmilha lilna wkoll. Jgħidilhom u fuq kollox ilbsu l-imħabba li hi l-qofol tal-perfezzjoni. Jalla slim ta' Alla jsaltan fi qlubkom kull ma tagħmlu jew tgħidu għamlu kollox f'isem il-mulej Ġesu u roddu ħajl lill-Alla l-Missier permezz tiegħu. Kolossin kapitlu 3 vers 14 u 17. Il-mulej Ġesu, il-re u s-sid fuq kulħadd, ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi. Jien li ma jien xej, x'qed nagħmel? Itlob lill-mulej biex jagħtik il-qawwa u l-grazzi li għandek bżonn, biex taqdi lilu f'oħrajn bil-ferħ u bil-qalb, anki meta affaċċjat jew affaċċjata ma' bosta umiljazzjonijiet. Għidlu li tixtieq tħobbu ta' vera kif ħabna hu. Talba, għatina u mulej, li fuq l-eżempju ta' dan ir-raj tajjeb, is-saċerdot Vincenz Romano, li kien figura sempliċi iżda b'saħħitha għan-nies ta' Torre del Greco, aħna wkoll nieħdu ħsieb lil dawk li ġew fdati f'idejna, anki jekk huma biss il-membri tal-familja tagħna, ngħinuhom jikbru fil-fidi u nagħtuhom xhieda tal-imħabba vera ta' Alla, bil-mod kif nittrattaw magħhom. Nitolbuk dan bi Kristu sidna. Amen.